In-nuqqas ta' gass għall-familji u t-telf ta' flus għad-distributuri se jkompli jippersisti, sitwazzjoni li l-għaddejja mill-ħamis li għadda. Il-laqa li l-GRTU rappreżentanti tad distributuri tal-gass kellhom mal-Awtorità Maltija r-Riżorsi baqgħet ma waslet għall-ebda soluzzjoni. Dawn it-talbiet li għamilna se jiġu diskussi fil-jumejn li ġejjin. Għalissa aħna rridu naraw li meta il-distributuri tagħna ħajġu jmorru biex jabdu ċ-ċilindri għand il-Liquigas se jkun operat li ħajkun kontinwu, mhux operat viskossi kif għandna llum. Aktar kmini illum id-distributuri tal-gass għamlu protesta simbolika biex l-MRA terfa' responsabilità tal-fatt li spiċċaw mingħajr ċilindri tal-gass. L-Awtorità tar-Riżorsi, l-MRA, hija primarjament responsabbli għal din is-sitwazzjoni u jiena nistenna li min hu responsabbli għal daw is-sitwazzjonijiet ikun accountable. Jew jirranġawhom mill-aktar fis possibbli, jew nirrepeti l-istess kliem li għadt nhar il-ġimgħa jirreżenja. Il-kumpanija Liquigas qed tgħid li m'għandix biżżejjed ċilindri għax il-kumpanija EasyGas ħaditilha ma' 6,000 ċilindru. Għalkemm il-ġimgħa li għaddiet l-MRA ordnat li żewġ kumpaniji biex jagħtu ċilindri li mhux tagħhom lil xulxin, sissa ma kien hemm l-ebda żvilupp. Ġewwa Tart mill-GRTU qal li biex is-sitwazzjoni tkun solvuta b'mod permanenti jeħtieġ li l-Gvern jibdel l-avviż legali dwar id-distribuzzjoni tal-gass li ddaħħal fis-seħħ mingħajr konsultazzjoni fl-2008. Jekk il-liġijiet Ewropej u l-liġijiet Maltin huma kif huma għamilhom minn għamilhom jirriżultaw li jkun hawn dan it-tip ta' nuqqas ta' sigurtà ta' proviżjoni ta' gass fis-suq, allura wieħed irid jerġa' jdur dawra magħhom kif suppost biex jara li dawn l-affarijiet ma jiġrux.